Is-sibt filgħodu beda jinfirex l-interconnector biex Malta tingħaqqad ma' Sqallija biex tixtri l-elettriku. Dan l-interconnector mistenni jaqgħad lil pajjiżna mal-gritt Ewropew, hekk kif kien wieħed il-Partit Laburista li jekk jingħata l-fiduċja ikompli dan il-proġett. Ix-xogħol beda s-sibt filgħodu mill-kumpanija Norveġiża Nexans, fejn bdiet tifrex il-kejbil li nħareġ minn terminal f'Baħar iċ-Ċak u li ser jibqa' sejjer sal-port ta' Marina di Ragusa fi Sqallija. L-ewwel 50 kilometru ta' dan il-kejbil li jkopri nofs l-interconnector ser ikun lesta nofs ix-xahar li ġej. Kelliem Lena Malta għalilna li l-kejbil kollu mistenni jkun lesta Marzu li ġej biex imbagħad l-interconnector jibda jintuża sal-aħħar tas-sena 2014. Intant f'weda numru 13 tal-Manifest Elettorali, il-Partit Laburista wieħed trasparenza fil-proċess kif jinxtara d-dawl mill-gritt Ewropew permezz tal-interconnector. Dan il-proġett flimkien mal-proġett tal-Power Station li taħdem bil-gass ser waslu għal roħs fl-enerġija f'Marzu li ġej.